ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea dwar il-livell ta' prezzijiet li ntalbu jħallsu l-konsumaturi Ewropej għal servizzi u prodotti matul l-2017 juru li l-prezzijiet f'Malta kienu 18% orħos mill-medja tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Id-Danimarka u l-Lussemburgu kienu l-aktar pajjiżi għalijin biex tgħix fihom bi prezzijiet li huma 41% aktar mill-medja Ewropea waqt li l-Bulgarja baqa' l-aktar pajjiż irħis li tista' tgħix fih. L-istħarriġ jinkludi fih il-kategorija ta' servizzi u prodotti fosthom il-prezzijiet tal-ikel u xorb, il-prezzijiet tal-enerġija, is-saħħa, it-trasport, il-kirjiet, l-edukazzjoni u l-prezzijiet fl-oqsma tad-divertiment u l-kultura. L-istatistika turi li fit-8 kategorija ewlenin fosthom il-prezzijiet li jħallsu l-Maltin u l-Awċin għal kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-petrol u d-diesel, il-gass u l-kirjiet kienu 45% orħos minn tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-prezzijiet għall-ikel f'Malta kienu kważi 10% il fuq mill-medja, bl-istatistika turi li fl-aħħar 14-il sena il-prezzijiet żdiedu b'medja ta' kważi 24%. L-istħarriġ juri wkoll il-prezzijiet tax-xorb alkoħoliku, l-imbit, il-birra u t-tabak huma fil-medja tal-Unjoni Ewropea, waqt li l-prezzijiet tal-ħwejġ f'Malta huma taħt il-medja tal-Unjoni Ewropea. Matul is-sena li għaddiet, il-prezzijiet tal-amara u l-oġġetti tad-dar kienu wkoll taħt il-medja Ewropea, waqt li l-prezzijiet tal-mediċini u tas-saħħa f'Malta kienu kważi 16% orħos mill-medja tal-Unjoni Ewropea. B'medja ta' 15%, il-prezzijiet tat-trasport f'Malta huma fost l-inqas fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, tant li huma irħas minn kemm kienu fl-2003. Id-Danimarka kien l-aktar pajjiż għali biex tivvjaġġa. Il-prezzijiet mitluba f'Malta għal servizzi ta' divertiment u kultura kienu 15% anqas mill-medja Ewropea, waqt li l-prezzijiet mitluba għal servizzi edukattivi huma 3% anqas mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Iċ-ċifri juru wkoll li matul is-sena li għaddiet, il-ħlasijiet li ntalbu fir-ristoranti, kafetteriji, bars u l-lukandi Maltin kienu 19% orħos mill-medja tal-Unjoni Ewropea.